21,000 euro. Daqshekk swew il-vjaġġi ta' Joseph Muscat, martu u t-tfal biex marru Dubai fl-aħħar xahar tiegħu bħala Prim Ministru. L-ispejjeż għaż-żjara li saret f'Dubai kienu mħallsa minn terzi persuni, dan kien żvelat minn rapport tal-Kummissarju l-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler illi ma sab l-ebda ksur tal-etika fi żjara ta' Muscat f'Dubai. Il-Kummissarju qal li Joseph Muscat talbu sabiex id-dettalji ta' żjara ma jiġux żvelati. L-eks Prim Ministru xtaq li r-raġuni għalfejn mar u min ħallaslu jibqgħu moħbija. Anke meta mistoqsim il-ġurnalisti ta' The Malta Independent reġa' aċċerta li ħadd ma jsir jaf dettal ieħor dwar iż-żjara tiegħu f'Dubai ta' Diċembru li għadda. Id-dejta kollha tajta lill-Standards Commissioner iddeċida li ma kien hemm l-ebda ksur tal-etika, kont trasparenti totali miegħu. Naħseb l-affarijiet personali tiegħi la darba l-Standards Commissioner kol iddeċida hemm l-ebda ksir ta' etika u illi l-entità konċernata m'għandha l-ebda interess f'Malta direttament, għandi dritt nibqa' għaddej bil-ħajja privata tiegħi. U ġibtek. Joseph Muscat kien mar fuq btala f'Dubai ma' martu Michelle u wliedu jinbiss wara li ħabbar ir-reżenja tiegħu minn Prim Ministru. Ftit ġranet qabel, Muscat kien żar il-Belt tal-Vatikan u Bethlehem u wara kien sifer ukoll Londra.